Mela darba għamlu li imħatra. Konna fuq il-bejt tal-Knisja fi żmien il-festa. U dak iż-żmien l-unika ġimgħa li mmetti dejja f'xi ħaġa. Ġat jikdeb. Meta Marufa lija. Meta mitt. Insomma, għadin fuq il-kamra tal-Knisja u l-Knisja tagħmel mad-dar, ma nafx qasmajtu biha, ma naħseb in-nisem barra ġielu semgħu id-dar tal-abbati bla ras. Ma qas ma smajtu biha. Xiex hemm abbati bla ras. Raġa l-headphones raġa xed tittikani. Għax anka huma tittikawni. Raġ, fem minna naqra. Hemm haunted house il-Birgu jgħidu l-dar tal-abbati bla ras. Apparentament jider. U ġifieri inti minn mindu tkun żgħir tisma' bl-abbati. Isma' ħanajdlek ħanfehmek kat, dibħa Devil's House. Devil's Tifhem? Tal-Birzebbuċa. San Pawl Bħal ta' Marsa Xlok. San Pawl il-Baħar kellna il-Haunted Garden u il-Haunted House. Aħna għandna wkoll il-bejt. Dik id-dar li tittawal mill-letterbox. Naħseb dik. Bħal manna l-villa ta' San Susi qabel tinżel il-Marsa Xlok. Eżatt. Il-belt hemm dar tħabtila jħabbat lek lu. U immaġina, u dem mill-ewx li ġrat, xi 6 snin ilu ġifieri ġa kont daqsxejn. Eżatt. Imma inti minn mindu tkun żgħir dejjem jew tgħaddi bil-biża minn qudiem did-dar. Jew titlaq tiġri ma tgħaddix meħdejha. U teqpa bil-kurżità li tara x'hemm ġo fiha. Imma kieku kellhom jidħlu intu sħabek kollha tidħol. U hekk għamilna, dik kienet l-imħatra. Ma kienx just fuqi, imma mbagħad l-abuwieli. U minn dejjem xtaqna nidħlu insomma, ħanaraw x'hemm. Di mind you illi dejjem any owner li ħada jew wara ftit sinna nafu li miet jew jbieħħa, ġifieri tista' timmaġina rasek kif tkun mimlija. Insomma ddeċidejna ħatidħol hemm ġew, ħadtilhom nidħol hemm ġew. Naf kif, bil-patul kondizzjoni li x'ħad jidħol miegħi. Kon nibża, u għadni nibża sal-lun. U tħanna. Tħanna ovvjament mill-bejt tal-Knisja għal ġod id-dar, imma tħanna minn hemm minn hawn. Minn hawnhekk illum ma nistgħux nidħlu għax issa apparentament dal-abbati m'għadux hemm għax issa. Irrekordjaw illi din hija ammissjoni ta' crime fuq ir-radju. U ġrat li traċedja mala issa, għadċuftejja mal-majk. Dik tal-biża. Emmejn li inti fil-ġimgħa tas-sajf tal-festa taf kif avventuri biss, għedna eja, nidħlu. U tħanna, u għedin nimxu u sibnu dal-famus forn li ħarqu dal-abbati fiħ. Xaġa kienet, ismani, l-istoria makabra. Abbati il-forn. Tittawal mill-letterbox. Memx il-ross il-forn, emma abbati il-forn. Imma di vera ġrat. Tijaj. L-istoria, antika. Haunted house. L-abbati bla ras, fiċu għas, ħasabu għazgurdi. Jien it-tawalt kont mill-letterbox ma rajtx. Insomma, waħna għaddejna di hija dar enormi. U meta jidlam, ovvjament, mux ħajkun hemm dawl. U beda jidlam, u bdejna għaddu minn kamra l-oħra. Fim minnom, daw inqataw għal-jom, il-ħbib li kont maħħom ġew grupp u jien kont waħdi. U werwuruni, ħabbad din imħatra, laqwa l-labtilom, imma ħarix taħiro u ma tantx ħarix taħiro malajr. Xumbat tant bżajt il-laqpajt werwer minn dawk tal-ħasħazinijat. Mill-abatini. Bdejt najjat u nibki. True story, għal xie xetti ċempel da. Hello, id-dapo? Puġu. Ija, klempja wilu u jawali. Les, saqsu, Renald. Libes naqas Trump. Ija, dak tal-beretta. Ija, iva daku. Anyway, l-imħatra milta, imma pattejt għalija, għax pajt imwerwer, għax daw tal-un, imbat ovvjament għamlu li, għamnek kedin.